Il-ħadd it-tajjeb. Illum 3 ta' Novembru nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Karmnu ġewwa l-Balluta. F'dawn l-aħħar ġimgħat din il-Knisja għaddiet mingħand l-Ordni Karmelitan għalant l-Arċidjoċesi ta' Malta. Dan seħħ sabiex jitkompla jingħata s-servizz pastorali mistħoq lill-komunità ta' din il-parroċċa. Imexxi l-quddiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Cicluna. Jikkonċelebraw l-amministratur tal-parroċċa Dun Joshua Cortis, Patri Joe Saliba li kien il-kappillan ta' din il-parroċċa, kif ukoll saċerdoti oħra. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ukoll. Nirringrazzjakom ħafna tal-merħba li qed tatuna anke b'mod speċjali lis-semmija ta' TVM. Nirringrazzja ħafna il-PBS ta' din l-opportunità li nhar ta' ħadd inwasslu wkoll il-quddiesa minn xi parroċċa, minn xi knisja f'Malta. U hekk nipparteċipaw flimkien bħala komunità parrokjali imma wkoll komunità ħafna kbar fil-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Illum għandu pjaċir ukoll naqra d-digrit li bih qiegħed ninnomina lil Father Joshua biex jieħu ħsieb din il-parroċċa u għalhekk wara li naqraw id-digrit nippreżentawlkom formalment u uffiċjalment. Lill-Aziz fi Kristu Reverendu Saċerdot Dun Joshua Cortis b'xewqat ta' ġid ta' dejjem fil-mulej. Lina li naf bil-ħajja tajba u eżemplari tiegħek u bil-għaqal u l-ħeġġa li inti urejt fil-ministeru tiegħek bħala viċi kappellan fil-parroċċa ta' San Ġiljan u direttur spiritwali tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport f'Pembroke, kif ukoll li għandi xhieda ta' min joqgħod fuqha dwar il-kwalitajiet sbieħ tiegħek, nixtieq nurik kemm nafdak
u nistmak. Peress li l-Provinċja Maltija tal-Ordni tal-Aħwa tal-Karmelu għaddiet il-parroċċja tal-Balluta lill-Arċidjaċeżi ta' Malta, jiena nixtieq li din il-parroċċja u knisja parrokjali iddedikata lill-Alla taħt it-titlu tal-Madonna tal-Karmlu ikollha amministratur parrokjali u rettur tajjeb. Għalhekk jiena naħtar lilek Ġun Joshua Cortis, amministratur parrokjali u rettur tal-imsemmija parroċċja tal-Balluta, u nafda lilek l-istess setat, fakultajiet u dmirijiet kollha li skont il-liġi kanonika jmorru mal-uffiċċju u Ministeru ta' Kappillan sakemm il-ħtiġijiet tad-djoċeżi jitolbu li jiena jew is-suċċessuri tiegħi inseħħulek biex taqdi dmirijiet saċerdotali tiegħek bħala kollaboratur tagħna f'xi post jew qasam ieħor tad-djoċeżi. Bħala xhieda u prova ta' dan kollu jien ordnajt li hawn li msemmi taħt il-Kanċellier tal-Kurja biex iħejji u jirreġistra dan id-digriet li jġib il-firma u s-siġil tiegħi. Moti mill-Kurja Arċiveskovili ta' Malta l-Furjana illum 29 Ottubru 2024. Issa nistieden lil Fader Joshua qudiemkom bħala komunità parrokjali jagħmel il-ġurament tal-uffiċċju il-ġdid tiegħu. Jiena r-Reverendu Dun Joshua Cortis, amministratur parrokjali ta' din il-Knisja parrokjali tal-Madonna tal-Karmnu il-Balluta, inwiet u naħlef li nkun fidil u bidjenti lejn l-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu, li nħares il-liġijiet tal-Knisja u d-direttivi li l-awtoritajiet ekleżjastiċi joħorġu minn żmien għal żmien, li naqdi bil-fedel ta' kollha dmirijiet tiegħi ta' raj tal-poplu ta' Alla li ġie fdat lili, inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra l-misteri qaddisa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib aktar il-qudiem l-għaqda tal-imħabba fir-rabta taslim fil-komunità parrokjali f'data lili u li bir-reqqa kollha u bil-għaqal nieħu ħsieb il-wirt spiritwali, kulturali, artistiku u patrimonjali li din il-familja parrokjali rċeviet mingħand missirijieta. Inwiet ukoll li nagħmel dejjem ir-rieda tal-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu meta l-ħtiġijiet tad-djoċesi jitolbu li għandi naqti dmirijiet saċerdotali tiegħi f'postijiet jew foqsma oħra tad-djoċesi. Hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelju mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Nippreżentalkom ir-raj il-ġdid tal-parroċċja tagħna. Imma permettuli wkoll nirringrazzja mill-qalb u quddiem Alla li wxud ta' kollox lil patrijiet karmelitani li taw ħajjithom għal din il-parroċċja. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina.
għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox minnek ġej lill-fidili tiegħek jagħtuk servizz xira u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wedit tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Mosè kellem lil poplu u qal: Ibża mill-mulej Alla tiegħek billi int, ibnek u bin ibnek tħarsu dejjem il-liġijiet u l-kmandamenti kollha tiegħu. U jien inqiegħed nagħtik biex ikollok l-omor twil. Isma' o Iżrael, u ħsieb għamilhom biex ikollok il-ġid u toktor ħafna bħalma mwiet il-mulej Alla ta' missirietek li jagħtik art tnixxi ħalib u għasel. Isma' o Iżrael, Alla tagħna il-mulej waħdu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Flimkien. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi. Flimkien. Inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li hu ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Flimkien, inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej, imbireku il-blata tiegħi. Ikun infaħħar Alla ta' salvazzjoni tiegħi. Ħajkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu. Juri mħabtu mal-midluk tiegħu. Flimkien, inħobbok mulej, qawwa tiegħi. Qarim mill-ittra lil-Lut. Ħuti, dawk tal-imoddi kienu jsiru assisin fad kbir, għax minħabba fil-mowt ma kinux jistgħu jibqgħu għal dejjem. Imma Ġesu billi jibqa' għal dejjem għandu saċerdozju li ma jintemm qatt. Għalhekk ukoll huwa jista' jsalva għal kollox lil dawk li bih jersqu lejn Alla, la darba u jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dan hu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jgħod għalina, qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-middinbin, merfuħ il-fuq mis-smewwiet, li ma għandux bżonn bħal qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sagrifiċċju l-ewwel għal dnubiet tiegħu stess imbagħad għal dnubiet tal-poplu. Dan hu għamlu darba l dejjem meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa,
Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi qiegħed iben li ġie magħmul perfett għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid Ġesu, u missieri iħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu, l-ewwel wieħed huwa dan: Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu, u int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn it-tnejn. Qallu l-kittieb: sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-mistoqsija li l-għaref tal-liġi jagħmel il-Ġesu kienet mistoqsija importanti ħafna għall-lut ta' żmien Ġesu, mhux biss għall-lut ta' żmienu imma għal diversi ġenerazzjonijiet. Matul iż-żmien tant żviluppaw liġijiet li l-mistoqsija kienet minn dak kollu. Liema liġi li żjed importanti? Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Din il-mistoqsija li dan l-għaref tal-liġi jagħmel lil Ġesu. Għalkemm Ġesu kien iben Mastru Daxxa, kien lu diġà l-fama ta' bniedem għaref li jitkellem b'awtorità. Kull il-Ġesu ta' Nażaret dan l-għaref tal-liġi jistaqsih id-domanda li żjed importanti għalihom u risposta ta' Ġesu issir risposta importanti mhux biss għall-għarif tal-liġi imma l-kull wieħed waħda minnha. Għaliex ir-risposta ta' Ġesu l-ewwel nett tuża l-istedina li jagħmel Mosè u li smajnija fl-ewwel qari
biex il-poplu isma'u Izrael. Isma'u. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek. Aħna fil-lingwa tagħna il-kelma isma' għandha l-istess sinifikat, mhux biss ismieħ imma anke l-obbedjenza. Ommok li tħobbok tgħidlek isma' minni ibni, isma' minni. Li tisma' huwa wkoll li tħobb fl-obbedjenza. Mela l-istedina li jagħmel Mosè lill-poplu isma' Iżrael, xema Iżrael, isma' Iżrael, hija stedina ta' obbedjenza fl-imħabba. Imma Ġesu waqt li jirrepeti din it-talba u din il-kelma tant għażiża l-poplu ta' Iżrael, isma' Iżrael. Wieħed u l-mulej, ħobb lill-mulej Alla tiegħek, qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha. Jitkellem ukoll fuq żewġ imħabbiet oħrajn. It-tieni huwa dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Ġesu jaqadhom. Flimkien daw iż-żewġ kmandamenti u jallimna 3 imħabbiet importanti. Ħanibdew mill-imħabba li żied qrib ta' nfusna. Isimgħu Ġesu x'jgħid. Ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Mela qed jallimna li l-ewwel nett għandna bżonn inħobbu lil nfusna. Mhux mod egoistiku, imma jiena nitgħallem lil Alla ngħidlu grazzi Sinjur tal-li ħlaqtni, tal-li aġintni, ta' kull ma għandi. Għaliex l-għana vera mhux li jkollok li tixtieq, imma li tgawdi dak li għandek. Nibdew bid-don tal-ħajja l-aħwa. Inħobbu lil nfusna. Ma nagħmlux ħsara lil nfusna billi mmorru wara idoli li jkissruna. Min iħobb lilu nnifsu jibża għalih innifsu. Kif tista' tħobb inti jekk ma tħobbx lilek innifsek? Imma fis-sewwa. U jekk tħobb lilek innifsek tista' wkoll tħobb il-għajrek għax il-mulej jgħidlek ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Jekk inti tobgħod lilek innifsek, ma tistax tħobb il-għajrek. Imma l-mulej jgħidlek ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Imma ħobbu l-għajrek, kun ġust. Il-kelma tiegħek tkun kelma ta' verità, ta' mħabba, ta' rispett, ta' modrija, ta' ħniena. Dak li tixtieq li ħaddieħor jagħmel miegħek, għamlu inti ma' ħaddieħor. U ħobb il-Alla. Aħna għandna bżonnu lill-Alla waħwa. Ftakru fil-kelma u t-talba sabiħa ta' San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U l-imħabba ta' Alla timlilna il-qalb tagħna bil-paċi, bil-wens, tatina wkoll destin li lemm il-ħajja tagħna. F'dawn il-jiem aħna qed ninfakru lill-aħwa li ħallewna, l-qraba tagħna, lill-eżistana li mietu. Dawn l-ewwel 8 ijiem tax-xahar ta' Novembru, meta nżuru l-oqbra tal-eżistana, ċimiterji eżistana, u nitolbu għal-mejtin niġbdu fuqhom grazzja speċjali. Il-maħfra kollha ta' tpattija minn dnubietom. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, nagħmlu din l-intenzjoni meta nżuru l-oqbra tal-eżistana, ċimiterji tagħna f'daw l-ewwel 8 ijiem ta' Novembru, mhux bil-fors fit-2 ta' Novembru, issa għadda dak. Il-Knisja tagħtina 8 ijiem, mill-ewwel ta' Novembru sa 8 ta' Novembru. Imma dan ix-xahar li aħna nsejħulu x-xahar tal-mejtin huwa x-xahar tal-ħajjin verament. Għax il-mejtin huma ħajjin quddiem Alla. Alla tagħna mhuwiex Alla tal-mejtin, imma Alla tal-ħajjin għax ħutna li mietu huma ħajjin quddiemu. Inħobbuhom ukoll billi niftakru fihom u nitolbu għalihom.
Aziz Father Joshua, inti u tibda formalment għaxilek hawnhekk din il-komunità sabiħa u għażiża. Infakri f'kelma li littra li l-luttejt fuq is-saċerdoti. Il-liġi tqiegħed bħala qassisin l-kbar bnedmin li huma dgħajfa. Jiena naf li inti taf li inti dgħajjef. Imma għandek bżonn il-ħniena u s-saħħa tal-mulej u s-sapport tal-komunità. Għati ħajtek lil din il-parroċċa, lil din il-komunità u l-poplu jieħu ħsiebek. Ħobbu lil dan il-poplu għax għandu qalb kbira. Jalla l-mulejja tik il-grazzja ċirċievi l-imħabba li tagħti għal 100 darba. Imma ftakar ukoll li s-saċerdozju tiegħek huwa fdat lilek bħala don u responsabilità. Il-mulej lil Pietru imma wkoll lilu lilek jgħidilna. Tħobbuni intom. Iraw il-merħla tiegħi. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ir-resqu t-talb tagħna quddiem il-missier b'mod speċjali din il-parroċċa bl-interċessjoni qawwija ta' Sitna Marija taħt it-titlu sabiħ tal-Karmnu. Biex il-mulej l-ewwel nett tiħenna lina, jagħtina l-paċi. U b'mod speċjali nitolbu għal ħutna l-mejtin biex ikollhom il-mistrieħ ta' dejjem. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u naħsbu fil-mejtin eżiż tagħna. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Nitolbu wkoll għal Father Joshua biex il-mulej jimlieħ bil-erf, bis-saħħa, bil-qdusija u fuq kollox bil-paċenzja u a good sense of humor. Nitolbu. Nitolbu għal membri tal-parroċċa kollha, mod speċjali l-morda, dawk li jinsabu weħedhom jew għaddejjin minn żmien diffiċli biex bl-interċessjoni ta' Sitna Marija tal-Karmelu ikollhom il-wens, il-faraġġ u l-paċi. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Nitolbu għal-vittmi tal-arar fi Spanja biex il-mulej kollu ħniena. U lilna l-bnedmin jallimna nieħdu taħsew ħsieb xulxin qabel ikun tard wisq. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jgħalmu lej minn idejk sagrifiċċju għat-tifiru glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tinżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Dik sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku. Fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna t-tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajru flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla għeda intennulek. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs, ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk.
U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistolni. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Li kull trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Dik li jassaltna qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix titħol ta' tistaqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tfun il-ħajja.
nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr l-arna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dota dejjem id-dilina. jistrieħu fis-sliem. Amen. Sitna Marija tal-Karmelu, itlob għalina. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum, immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna fil-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Karmnu ġewwa l-Balluta, li din is-sena qed tiċċelebra l-50 sena minn mindu saret parroċċa. Id-dedikazzjoni lejn il-Madonna tal-Karmnu f'San Ġiljan tmur lura sa mis-seklu 19. Kienet il-Fratellanza tal-Karmnu tal-Belt Valletta li bniet din il-Knisja. Ftit snin wara, din il-Knisja għaddiet f'idejn il-Patrijiet Karmelitani. Ta' min jgħid li din il-Knisja nbniet mill-ġdid bosta drabi bl-aħħar waħda tkun fis-snin 50. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.